Fuq insistenza ta' tmexxija ta' pajjiżna, nhar il-ġimgħa l-Kunsill Ewropew fi Brussel se jiddiskuti s-sitwazzjoni fil-Libja. Il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk f'konferenza tal-aħbarijiet saħaq fuq il-bżonn li tinstab soluzzjoni politika mingħajr stennija. We have serious concerns about increased terrorist activity there, and not only in Libya, in the whole region. And we cannot accept the tragic daily spectacle of migrants drowning at sea. To confront these challenges properly, there must be a political solution without delay and the Libyan government of national unity. Fost it-temi fl-aġenda ta' dan is-summit li għalih qed jattendi l-Prim Ministru Joseph Muscat insibu diskussjoni dwar l-Unjoni tal-Enerġija, Unjoni li se taħdem fuq 5 dimensjonijiet: is-sigurtà tal-enerġija, suq integrat Ewropew, effiċjenza fl-enerġija, dekarbonizzazzjoni tal-ekonomija, riċerka, innovazzjoni u kompetittività. Malta hija minn ta' quddiem f'din l-Unjoni. Pajjiżna kien ħasem f'konferenza flimkien mal-Kummissjoni Ewropea dwar l-enerġija li ttellet propju f'Malta, konferenza li rnexxielha tpoġġi fuq quddiem l-irwol tal-Mediterran fuq l-aġenda. Malta hija minn ta' quddiem ukoll għaxxart l-importanza tal-gass bħala parti mill-istrateġija tal-LNG. L-Unjoni tal-Enerġija qed tappella l-faċilità fejn jinħażen il-fuel fil-portijiet prinċipali Ewropej, kif ukoll għal partnerships strateġiċi għall-enerġija ma' pajjiżi barra l-Ewropa bħal Azerbajġan, Turkmenistan u Turkija fost oħrajn. Tusk semma kif iċ-ċittadini Ewropej għandhom bżonn suq tal-enerġija li huwa wieħed sigur, affordabbli u sostenibbli. Barra minn hekk dan is-summit qed ikompli d-diskussjoni dwar relazzjonijiet internazzjonali. Fost oħrajn il-Kunsill appella sabiex kull parti involuta timplementa l-ftehim li sar f'Minsk. L-Unjoni Ewropea se tkompli tagħti s-sapport tagħha lill-Ukraina għar-riformi li se tibda twettaq.